40 sena ilu pajjiżna bħalmet jagħmel illum kienet jiddiskuti l-possibilità li Malta u Għawdex isiru ħaġa waħda permezz ta' proġett ta' bridge. F'Mejju tal-1972 il-Prim Ministru Don Mintoff kien ippreżenta lill-Parlament rapport preliminari li esperti Ġappuniżi kienu ħejjew dwar dan il-proġett. Taħt kundizzjonijiet favorevoli il-proġett seta' jsir bi spiża minima ta' 9 miljun euro. Kienu tlieta l-proposti: mina bejn Malta u Kemuna u wara bridge bejn Kemuna u Għawdex, triq fuq il-baħar bi bridge fin-nofs jew żewġ bridges illi jaqdu lil Għawdex ma' Kemuna u lil Kemuna ma' Malta. Madankollu rrid isir stħarriġ iktar fil-fond dwar il-baħar, dwar l-irjieħat u dwar il-mewġ fost l-oħrajn. Il-Prim Ministru Mintoff kien talab lill-esperti biex jissoktaw bl-istudji tagħhom. Il-proġett reġa' tqajjem fil-Parlament 2 u 4 xhur wara, jiġifieri f'Ottubru tal-1974. Dakinhar kien ippreżentat studju aktar fil-fond. L-ispiża kienet telet għal 23 miljun euro u l-proġett kien ser jitlesta fi żmien 7 snin. L-esperti iżda kienu qalu li l-bini tal-bridges ma kellux jibda qabel ma l-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż iżid mod qawwi traffiku bejn iż-żewġ gżejjer. U ma kienu kkalkulaw li sal-2010 t-traffiku ta' karozzi bejn Malta u Għawdex ma kien ser ikun aktar minn 300,000 fis-sena. Fil-verità iżda matul is-sena li għaddiet kienu ftit aktar minn miljun il-karozzi li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer. Il-Ġappuniżi kienu żiedu li 3 vapuri li kienu jaqsmu bejn Malta u Għawdex f'dak iż-żmien kellhom il-potenzjal li jġorru mal-400,000 vettura kieku kellhom jagħmlu 10 vjaġġi kuljum. Il-konklużjoni kienet li s-servizzi tal-vapuri kellhom jiġu ppjanati biex ilaħqu mal-ammont ta' vetturi. Il-Prim Ministru Mintoff waqt li kien irringrazzja lill-Gvern Ġappuniż kien informa lill-Parlament li l-Gvern Malti ma kienx ħareġ ebda flus għar-rapporti li kienu saru. Eventwalment, il-proġett tpoġġa fuq l-iskaffa. 40 sena wara, bħala pajjiż qed nistudjaw mill-ġdid il-vijabilità ta' bridge bejn Malta u Għawdex.